Lawrence Gonzi mhux jagħti garanzija li jekk jerġa' jkun Prim Ministru ma jerġax jolli l-kontijiet tad-dawl fil-ħinijiet ta' matul il-ġurnata. Minflok ħabbar biss roħs fil-kontijiet tad-dawl bejn l-10 ta' filgħaxija u s-6 ta' filgħodu. F'kummenti lill-ġurnalisti, Joseph Muscat intalab jikkummenta dwar il-wediet li ħabbar Lawrence Gonzi għall-qasam tal-enerġija. Il-mexxej Laburista qal li wieħed jiskanta kif Lawrence Gonzi m'għamil xi ħaġa qabel dwar il-kontijiet tad-dawl. Iżjed li jibqa' l-fatt li Lawrence Gonzi baqa' ma qal xejn x'jiġri mill-kontijiet tad-dawl fejn jidħol konsum fil-ħinijiet ta' matul il-ġurnata. Nilqa' l-fatt li l-Gvern qed jammetti li jista' jagħmel xi ħaġa, wieħed jiskanta kif m'għamilx xi ħaġa oħra qabel, imma ma qal xejn x'ħajamel binar. Jista' jkun ħajonqsu ftit bil-lejl ma jiżdiedu binar taħt l-Gvern. Joseph Muscat qal li jekk il-Partit Nazzjonalista jerġa' jitla' fil-Gvern huwa qed jistenna li l-kontijiet fejn jidħol konsum tul il-ġurnata jerġgħu jolew. Fakkar kif il-Kummissjoni Ewropea kienet waslet tal-konklużjoni fuq il-bażi ta' dak li ntqal lilha mill-uffiċjali tal-Gvern li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma jerġgħu jolew bi gvern ieħor immexxi minn Lawrence Gonzi. Mitlub jagħti reazzjoni għal weda tal-Prim Ministru dwar it-tablets, Joseph Muscat wieġeb hekk. Wis nissospetta illi dak li qed jisir bħalissa huwa sforz tal-għaġla, sforz tal-paniku. Saħaq li dak li jipproponi l-Partit Laburista huwa kollu kosted, realistiku, parti minn pjan u responsabbli. Bitweġiba l-mistoqsijiet oħra tal-ġurnalisti dwar dak li ħabbar fil-jiem li għaddew il-Prim Ministru Ingliż David Cameron, Joseph Muscat iddikjara li ma jara ebda lok li Malta tinnegozja mill-ġdid il-pakkett tagħha mal-Unjoni Ewropea. Joseph Muscat saħaq li pajjiżna huwa u se jibqa' membru tal-Unjoni Ewropea u bħala pajjiż irridu nkunu suċċess fit-termini li hemm illum il-ġurnata.